il-letteratura m'għandix lingwa, hija l-lingwa tar-roħ tal-moħħ. Id-dinja tal-letteratura fluttu hekk kif is-sibt filgħodu tħabbret il-mewt tal-kittieb u poeta il-professur Oliver Frigieri fl-età ta' 73 sena. Kienet bintu stess li waslet l-aħbar fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook. Frigieri kien kittieb prolifiku u kritiku letterarju Malti magħruf madwar id-dinja u fl-1999 kien ingħata ġieħi Repubblika bħala rikonoxximent għal xogħlijiet. Oliver Frigieri kien mill-Furjana. L-edukazzjoni tiegħi marbuta mal-Furjana. Mill-Furjana, provato mbagħad nittawwal fuq id-dinja, kuna ta' perspettiva tiegħu. Il-kitba kienet parti intrinsika mill-ħajja tal-professur Frigieri u kien propju permezz ta' itra li hu beda l-istorja ta' mħabba ma' martu Irene, kif kien spjega fl-aħħar intervista tiegħu fuq it-televiżjoni li kien għamel propju fuq Net Television. Kif kienet dik l-ewwel darba li għamilt kuntatt magħha? Itra, kumment. Min din l-istorja ta' mħabba twildet bintom Sara. Matul is-snin diversi kodba ta' Oliver Frigieri inqalbu għal ħafna lingwi, fosthom l-Ingliż, it-Taljan, il-Maċedonu, is-Sloven, is-Serbo-Kroat, il-Grieg, ir-Rumen, l-Arbi, il-Bengali, l-Urdu u r-Russu. Fost il-kodba l-aktar magħrufa tal-professur Frigieri hemm fil-Parlament ma jikbrux fjuri u it-tfal jiġu bil-vapuri li anke nħadem f'serje popolari televiżiva li xandret fuq Net Television. Oliver Frigieri kien strumentali għat-twaqqif ta' In-Nazzjon u Il-Mument. Kien kontributur tal-ġurnal In-Nazzjon mill-ewwel ħarġa tagħha fl-ewwel ta' Lulju tal-1970 u baqa' jikkontribwixxi fiha għal kważi 50 sena. Apparti kittieb u poeta, Frigieri kien ukoll għallim tal-Malti u tal-filosofija, kif ukoll lettur fl-Università ta' Malta u laħaq professur fl-1990. Il-Partit Nazzjonalista kien fost dawk li waslu l-kondoljanzi lill-familja ta' Frigieri deskritt bħala ir-ruħ ta' nazzjon. U bil-kap tal-partit Bernard Grech ukoll isellem il-memorja tiegħu post fuq Facebook.